tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Illum it-tnejn ta' Awwissu infakru grazzja kbira li qala San Franġisk ta' Assisi. Meta fl-1216 kellu din l-ispirazzjoni, din il-viżjoni qawwija fil-Knisja żgħira tal-Porzjunkola, Knisja ċkejkna il-barra minn Assisi. U l-mulej li l-Franġisku talbu għallu xi grazzja tixtieq titlobni. U Franġisku għallu jiena midneb u nixtieq ukoll nitlob għal ħuti il-midinbin li inti tagħtina grazzja li min jidħol f'din il-Knisja ċkejkna ikollu il-maħfra ta' tpattija ta' dnubiet kollha. Mulej għallu qed titlobni ħaġa kbira, għallu minti jistħoqlok anki ikbar, għallu natilek dil-grazzja ma titloba lill-vigarju tiegħi fuq l-art il-Papa. U l-għada Franġisku mar Perugia fejn kien hemm il-Papa u talbu din il-grazzja. Il-Papa għallu dina ma nagħtuhiex ta' dis-soltu dil-grazzja. U Franġisku għallu ma jiena batni xi ħadd naqra kbir, għallu s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Il-Papa waqaf ftit. U Franġisku malli l-Papa għallu wara, nagħtijilek din il-grazzja titlob. U Franġisku ħajaqbad jitlaq. Il-Papa għallu inti sejjer u m'għamilnilekx dokument. Franġisku ta' bniedem għaref li kien dar lejn il-Papa u għallu Santità il-kelma tiegħek għalija biżżejjed. U fit-tnejn ta' Awwissu quddiem l-isfijiet ta' żona Franġisku ħabbar din il-grazzja kbira. Ma' żmien din il-grazzja li jekk inti tidħol fil-Porzjunkola Assisi ikollok il-maħfra ta' tpattija ta' dnubietek ta' ħajtik kollha, ġiet estiża lill-parroċċi kollha, lill-knisji, lill-knejjes parrokjali. Llum fit-2 ta' Awwissu min jidħol fil-knisja parrokjali u jgħid il-missierna u l-kredu din il-grazzja kbira li qala San Franġisk għall-Knisja kollha. Inti tinħeles mit-tpattija kollha ta' dnubietek. Jekk ma tkunx għadek errejt għandek 8 ijiem ċans biex inti ssib saċerdot, sibu trux għami kif trid. Imbasta tqer u inti tgħaqqad l-indulġenza biex tinħeles mit-tpattija kollha ta' dnubietek. Din ħaġa nistgħu nofruha wkoll lil ħutna il-mejtin. Wieħed jista' jgħid isma' jiena noffriha għal xi ħadd għażiż li miet. U ngħidula indulġenza plenarja dak li talab San Franġisk u dak li l-Papa tagħ u li niċċelebraw illum f'dak li jsejħulu wkoll il-perdono di Assisi. Għalhekk tajjeb li aħna nidħlu jew fi knisja parrokja jew inkella fi knisja tal-Franġiskani, anke jekk mhijiex parroċċa, nirringrazzjaw il-Alla ta' dawn il-qaddisin li meta il-mulej talabhom xi ħaġa kbira ħasbu fina l-midinbin għax huma kienu jafu wkoll li għandhom bżonn personali u fil-maħfra li jagħti l-mulej. Dan l-ispirtu nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha, ta' ħajjitna kollha. Nagħmlu proponiment li fil-rara tagħna nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha u fi żjara li nagħmlu fil-parroċċi tagħna llum jekk nistgħu min ma jistax għax huwa marbut id-dar jagħmel din l-intenzjoni wkoll. Mulej ħniena
mulej ħnina, Kristu ħniena, Kristu ħnina, mulej ħniena. mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna d-nubitna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Iqaf mulej mal-qaddija tiegħek u xerred dejjem tjubitek fuq kull min jitolbok. Ġeddet u ħares kull ma joġob lilek f'dawk li bġieħ tagħhom jarfuk bħala ħalli u mexxej. Bibnej Ġesu Kristu Sidna li walla u miegħek jgħixu jsalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarri mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. Il-kelma li ġiet lil Ġeremija mill-mulej. Dan jgħid il-mulej Alla ta' Iżrael. Ikteb fi ktieb il-klim kollu li għetlek. Ma hemmx fejqan għalik, il-ġerħa tiegħek ma tiddewwix. Ma hemmx min jieħu f'idejh il-kawża tiegħek, għal ġerħitek m'għandekx ġduwa u fejqan. Ħbibek kollha nsewk mhumiex ifittxuk, għax minħabba l-kotra ta' dnubitek sawwattek bħalli kieku kont l-għadu tiegħek, biddibtek bl-aħrax għax kibru qatih ħtijitek. Għalfej tajjad bil-ġerħa tiegħek, ma tfiqx mid-benġil tiegħek minħabba l-kotra ta' dnubitek, għax kibru ħtijitek jinġibt dan fuqek. Hekk jgħid il-mulej, araw, se nbiddel ix-xorti ta' tinet Ġakob, sanħen għall-rejjex tiegħu. Il-belt tinbena fuq l-għolja tagħha, jerġa' jitla l-palazz fejn kien, u minnhom joħroġ għana ta' ratti l-ħajr u għana ta' ferħ. Inkattarhom u ma jkunux ftit, inkabbarhom u ma jiċkinux, u wliedhom ikunu bħal qabel u qudiemi tinġabar ġemagħthom. Jien nikkastiga l-akkiesa tagħhom, u l-prinċep tagħhom ikun wieħed minnhom, u l-mexxej tagħhom joħroġ minn nofshom. Jien inresqu lejja u hu jersaq lejja, għax min se jissogra jersaq lejja minn rajħ, oraklu tal-mulej. U intom tkunu l-poplu tiegħi, u jien inkun l-Alla tagħkom. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Qassam responsorjali ngħidu flimkien, il-mulej jerġa' jibni lil Sijon u jidher fis-sebħ tiegħu. Il-mulej jerġa' jibni lil Sijon u jidher fis-sebħ tiegħu. Ħajkollhom il-ġnus il-biża' ta' ismek mulej, u slaten kollha tal-art il-biża' tas-sebħ tiegħek. Meta l-mulej jerġa' jibni lil Sijon u jidher fis-sebħ tiegħu, u jisma' t-talb tal-mitluqin ma jistmelx it-talb tagħhom. Flimkien, il-mulej jerġa' jibni lil Sijon u jidher fis-sebħ tiegħu. Jinkiteb dan għan-nisel li għad tiġi, u poplu ġdid għad tifaħħar lill-mulej. Il-mulej ħares l-isfel mill-għoli tas-santwarju tiegħu u jittawwal mis-sema lejn l-art biex jisma' l-krib tal-irsiera biex jeħles il dawk li huma għall-mewt. Flimkien, il-mulej jerġa' jibni lil Sijon u jidher fis-sebħ tiegħu. U liet il-qaddejja tiegħek ikollhom darhom, nisilhom jibqa' għal dejjem quddiemek. U hekk jixxandar f'Sijon isem il-mulej u f'Ġerusalemm it-tifħir tiegħu, meta l-popli flimkien jinġemgħu u sal-tniet biex jaqdu il-mulej. Flimkien, il-mulej jerġa' jibni lil Sijon u jidher fis-sebħ tiegħu. Rabbi, int li bent Alla, inti is-Sultan ta' Iżrael. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Wara li l-folla kielet Ġesu minnu fih ġiel li d-dixxipli jitlgħu fuq id-dgħajsa u jmorru qablu ix-xatt ieħor.
sakemm jibgħat lin-nies. Wara li bgħat lin-nies tela waħdu fuq il-għoljiet biex jitlob. X'insar fil-għaxija kien għadu hemm fuq waħdu. Id-dgħajsa kienet diġà f'nofs il-baħar titħabat mal-mewġ għax kellhom ir-riħ kontra tagħhom. Fir-raba' sara tal-lejl mar lejn in-naħa tagħhom miexi fuq il-baħar. Huma rawh miexi fuq il-baħar u twerwru. Dan xi fantażma qalu u qabdu jgħidu bil-biża'. Iżda hu minnu fih kellimhom u qalilhom għamlu l-qalb, jiena hu, tibżgħu xejn. Wieġeb Pietru qallu, mulej jekk huwa intordna li niġi ħdejk fuq l-ilma. Ejja, qallu Ġesu. Pietru niżel mid-dgħajsa u qabad jimxi fuq l-ilma u jersaq lejn Ġesu. Iżda meta ra li r-riħ kien qawwi, beża, ħabat jereq u beda jgħajjat u jgħid, salvani, mulej. Malajr Ġesu mett idu, qabdu u qallu, bniedem ta' fidi żgħira, għaliex iddubidajt. Meta mbagħad it-tnejn telgħu fid-dgħajsa, ir-riħ waqaf. Dawk li kienu fid-dgħajsa nxteħtu jqimuh u qalulu tassew int bin Alla. Qasmu għall-oħra l-oħra u marru fl-art ta' Ġenezzaret. In-nies ta' hemm marfuh u xerdu l-aħmar ba' dawk l-inħawi kollha. Bdew resqulu qudiemu l-morda kollha u jitolbuh iħallihom imissulu mqar tar fil-libsa u daw kollha li missewh fiequ. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn dnubietna. Hemm diversi momenti ta' dan id-dialogu bejn Ġesu u Pietru li għadna kemm smajna li jibqgħu immarkati fil-qalb tagħna. Ġesu jgħid kliem li huwa ta' kuraġġ. Meta jibżgħu mid-dera tiegħu miexi fuq il-baħar, jgħidilhom għamlu l-qalb, jiena hu, tibżgħu xejn. Min jaf kemm mumenti fil-ħajja tagħna ngħaddu minn sitwazzjonijiet ta' diffikultà kbira u jkollna bżonn nisimgħu din il-kelma tal-mulej. Għamel il-qalb, jiena hu, tibża' xejn. Imma anke l-istedina ta' Ġesu lil Pietru biex jagħmel bħalma qed jagħmel hu. Meta Pietru qallu jekk huwa int ordnali niġi ħdejk fuq l-ilma, Ġesu ma jgħidlux isma' dik jien biss nista' nagħmilha ta', jgħidlu ejja. U Pietru jingħata wkoll din il-qawwa li hija ta' Ġesu li jaħkem lill-mijiet li fil-mentalità ludija huma dak kollu li huwa ostili, il-kaos, it-teddid u jersaq lejn Ġesu. Pietru imma bħalma nagħmlu aħna fid-diffikultajiet meta jara r-rieh qawwi jibża' u jaħbad jereq. Jibda jgħajjat u jgħid talba li ta' min nirrepetuha ħafna drabi. Salvani mulej. Salvani mulej. U Ġesu dak il-ġest li għamlilna tant kuraġġ, imittidu jaqbad lil Pietru u jgħidlu bniedem ta' fidi żgħira, għaliex iddubitajt. Aħna nemnu li Ġesu bin Alla u nemnu wkoll li minnu toħroġ qawwa li tfejjaq u jagħmlilna kuraġġ, għamlu l-qalb, tibżgħu xejn. Aħna ngħidulu salvana mulej u permezz anke ta' ħutna imittidu jaqbadna u jsalvana. Aħna u infakru din il-grazzja kbira li qala San Franġisk ta' Assisi li biżjara fil-parroċċi tagħna fil-knejjes Franġeskani jew inkella fil-Porzjunkola ta' Assisi aħna jinħafrunna d-battija kollha ta' dnubietna ta' ħajjitna kollha
jekk inqerru jekk nitolbu skont l-intenzjoni tal-Papa, il-missierna u l-kredu. Aħna niċċelebraw dawn il-grazzi kbar li l-Knisja li hija il-qaddejja tal-ħnina ta' Alla tqassam lilna bħala għajnuna fil-mixja tagħna. Niftakru wkoll fil-kliem tal-profeta Ġeremija. Għaliex jekk il-mulej ifakkarna fid-dnubiet tagħna, imma wkoll jaf ibiddel xortina. Hekk jgħid il-mulej jgħid il-profeta Ġeremija. Araw se nbiddel ix-xorti ta' tienet Ġakobb u nħenn għalli rejjex tiegħu. Ejjew nitolbu t-talba tal-kredu llum biex anke inwettqu b'intenzjoni kbira għal kull min jista' ukoll iżur il-parroċċa tiegħu l-indulġenza plenarja tal-maħfra ta' Assisi. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata ta' Ponzju Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'fomm il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma' mudija waħda l-maħfra tad-dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u l-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fit-tjiba tiegħek mulej qaddes dawn id-doni u ilqa' s-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Għamel li aħna wkoll nkunu offerta li tibqa' dejjem quddiemek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem infaħruk għaliex inti kollok tjiba u ħniena u ma tedix tħeġġeġ għal ħajja aħjar. Twedna bla qiegħda l-maħfra tiegħek u tistieden lil midinbin biex jafdaw biss fit-tjiba tiegħek. Int ma tbejitx minna imma għalkemm ksirna kemm il-darba il-patt tagħna miegħek.
Iżda bibnek Ġesu Kristu sidna, inti rbat miegħek il-bnedmin kollha, brabta hekk qawwija li xejn ma jista' jħollha. U issa li tajt dan iż-żmien ta' grazzja u rikonċiljazzjoni lil poplu tiegħek, u jdur lejk għatih il-ħajja mill-ġdid fi Kristu, bil-qawwa tal-Ispirtu Santu li bla qiegħda jissawwaq fina, ħajkun ta' servizz għal bnedmin kollha. Għalhekk mistaġbin b'dan l-emil tiegħek ta' ħniena irrodulek ħajr u nsieħbu t-tifħir tagħna ma' dak tal-tajja kollha tas-sema biex infaħru l-qawwa ta' mħabbtek u nxandru l-ferħ tagħna għas-salvazzjoni li ksibna aħna u ngħidu Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewt l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-oli tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, Osanna fl-oli tas-smewiet. U Alla inti sa mill-ħolqien tad-dinja tagħmel kull ma hu meħtieġ biex il-bniedem ikun qaddis bħalek. Ħares għalhekk lejn dan il-poplu tiegħek li nġabar hawn u sawwa bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek fuq dawn l-offerti biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Aziz Ġesu Kristu sidna li fih aħna l-koll u lidek. Meta konna mitlufin u ma stajniex aktar nersqu lejk, int ħabbejtna bimħabba li ma bħala. Ibnek il-Aziz li waħdu l-ġust tali l-nifsu fidejna u ma stmerx li jkun imsallab għalina. Iżda qabel ma fetaħ idej fuq is-salib bejn is-sema u l-art biex ikun sinjal għal dejjem tal-patt tiegħek magħna li tjagħmel l-ikla tal-għajt mad-dixxipli tiegħu. Waqt li kien fuq il-mejda ħal-ħobs ratti l-ħajr birek qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla u li kien jaf li se jħabbeb kollox fih bid-dem li kien se jxerred fuq is-salib, ħal-kalċi minn l-imbit reġa' ratti l-ħajr, taħli l-ħbieb u qal: Ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerred għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek Mulej. Inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu t-tifkira ta' Ġesu Kristu li hu l-għajt tagħna u slim tas-sewalina u niċċelebraw il-mewt u l-qawmin tiegħu għall-ħajja waqt li qegħdin nistennew il-jum għażiż tat-tieni miġja tiegħu nofrulek u Alla fidilu veru din il-vittma li tikseb għall-bnedmin kollha il-grazzja tiegħek. U missier l-aktar ħanin fit-tiba tiegħek ħares bħarsa ta' ħniena lej dawk li qed torbot miegħek għax qed tagħtihom li jissieħbu dan is-sagrifiċċju waħdini ta' Kristu. Bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis tiegħek għamel li jingħaqdu f'ġisem wieħed biex fih tintemm kull firda bejniethom. Żommna l-kol fema waħda u qalb waħda mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni mal-Isqof Anton. Għajna inħejju l-miġja ta' saltnatek sa ma tasal is-sija li nidru quddiemek qaddisin fost il-qaddisin tas-sema, mal-Verġni Mqazza Marija u mal-Apostli, ma' San Franġisk tas-Sisi, ma' Santa Kjara u ma' ħutna mejtin li aħna nafdaw għal-ħnina tiegħek. Imbagħad mibdulin f'ħolqien ġdid u meħlusin minn kull taħsir inkunu nistgħu tassew fiċ-ċokon tagħna irrodulek il-ħajr ta' Kristu ibnek li jgħix għal dejjem. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missir li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art.
ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubitna, bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf Talla, danu li neħi d-nubiet tad-dinja, ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Ibqajn mulej lil dawk li tajjex bid-don tas-sema u kif qatt ma teda tagħmlilhom il-ġid għatihom ukoll li jkun jistoqilhom il-fidwa ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħaj lill-Alla. Wasanna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. Min jixtieq jakkwista kopja tal-pubblikazzjoni uffiċjali li tfakkar il-vjaġġ apostoliku tal-Papa Franġisku f'Malta jista' jċempel fuq 2569 9100 jew jordnaħ online fuq store.newsbook.com.mt. Grazzi u nsalmilkom.
nofru dan ir-rużarju skont l-intenzjoni tal-Qdusija tiegħu il-Papa għal-maħfra ta' dnubietna, għal-maħfra ta' tpattija ta' dnubiet tagħna. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u wara l-għaraq tad-demm. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrilna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina u la daħannix fi tiġrib iżżeħlisna mid-deni Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slima Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slima Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slima Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek e kull li trid kif is-sema jgda fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum għafrilna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib iżżeħlisna mid-deni Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slima għalik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slima għalik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slima għalik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slima Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slima Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slima Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slima Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġi inkurunat kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek kulli titin kif is-semek da fl-art. Qabżeta kuljum għatina llum għafrinna d-nubitna bħalma nafru l-minnu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib iż-seħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tal-batija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġi mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek kulli titin kif is-semek da fl-art. Qabżeta kuljum għatina llum għafrinna d-nubitna bħalma nafru l-minnu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib iż-seħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Amen. Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Amen. Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li intu fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Obża ta' kuljum għatina llum għafrinna d-nubitna, palma nafru l-minu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana, slima lik. Lilek inħajtu għalli xaħna turufnatu li teva, lilek nitnidu, aħna nippu nolfqu f'dan għal-wit ta' dmuħ. Jgħamela avukata tagħna daw għallejna daw klajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Lopalina qaddisom Malla, biex ikun jisħaq inna dak li wedna Kristu. skont il-fema u l-bżonnijiet tal-Papa. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Obża ta' kuljum għatina llum għafrina d-nubitna, palma nafru l-minu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Għatihom Amen. mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-daw ta' dejjem jistriħu jidrilhom. fis-sliem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ħnina, Kristu ħnina. mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ismana, Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana, Kristu il-qattal btana. Missier eternalla, Henna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja, Henna lina. Spiritu qaddis Alla, Henna lina. Trinità qaddis Alla wieħed, Henna lina. imqazza Marija, Itlob għalina. imqazza Alla, Itlob għalina. imqazza xebba ta' ġbejbiet, Itlob għalina. Om ta' Kristu, Itlob għalina. Om il-Knisja,
Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq li mħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-dussija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewkba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraċ tal-migranti. Itlob għalina. Faraċ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-appostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnista mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Affrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Enna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jisħoqinna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati l-inna għaddija tijak mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa ta' ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema idfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżiera l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe, slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għaqlanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publio. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beato Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. San Francisco Santa Chiara. Itolbu għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġi u l-qaddisin kollha tiegħu.